Il Partit Nazzjonalista se jippreżenta dokument kollu proposti għall-ekonomija ta' pajjiżna fil-futur, fl-istess waqt li analizza s-sitwazzjoni preżenti. Bit-tema ġi tal-kulħadd f'soċjetà li jimpurta, il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista se tkun ippreżentata waqt il-Kunsill Ġenerali illi jibda nhar it-tnejn bl-qatta kuljum sakemm jilħaq il-qofol tiegħu il-ħadd 25 ta' Novembru. Il-proposti kienu formati wara konsultazzjoni wiesa ma' ekonomisti u esperti tas-settur u jinġabru f'dokument ta' diskussjoni mimli riċerka wara konsultazzjoni wiesa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli qal li huwa dmir tal-politiċi li jarfu u jifmu l-bżonnijiet tas-soċjetà. Fakkar kif amministrazzjonijiet nazzjonalisti bnew mudell ekonomiku li baqa' jsostni lil pajjiżna anke fil-maltemp. Iżdissa pajjiżna għandu bżonn pjan fit-tul u għalhekk li dan id-dokument se janalizza dak li għandna tajjeb fl-ekonomija tagħna imma wkoll x'hemm bżonn li jinbidel. Semma fost oħrajn kif bħalissa r-reputazzjoni ta' pajjiżna qed tieħu daqqa ta' ħarta wara l-oħra bi gvern li iktar moħħu biex jipproteġi lil dawk tal-qalba. Dan huwa gvern li m'għandux pjan li malqajniex għal żieda ta' 35,000 barrani f'pajjiżna, eluf minnhom li nġibuhom u spiċċaw jaħdmu bi-cheap labor waqt il-maħsibniex għal żieda ta' problemi ta' traffiku, ambjent, infrastruttura, skart u l-impatt fuq is-sistema tas-saħħa fost oħrajn. Al-kontrarju, dan id-dokument mhuwiex se jiffoka fuq ekonomija bbażata biss fuq tkabbir tal-GDP u l-popolazzjoni. Jekk mhux soċjetà li importata, lanqas kellu żgur jagħmel pjan fit-tul il-gvern. Dan huwa n-nuqqas prinċipali ta' dan il-gvern, illi jara sal-ponta ta' mnieħru. U iva, tajjeb qiegħed bħalissa, u għada ma jarax. Fil-poplu Malti tal-lum għal-għada ma jimportax, fulidu ma jimportax. Is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Kristi De Bono li tkellmet dwar il-bżonn urġenti ta' tqassim ġust tal-ġid fl-isfond ta' faqar ġdid ta' middle class illi mhijiex tlaħħaq mal-ħajja u l-fuqra li spiċċaw jorqdu barra. Dan waqt li l-koordinatriċi tal-Kunsill Ġenerali Amanda Abela fissret il-Kunsill Ġenerali bħala opportunità oħra ta' diskussjoni miftuħa kemm bl-qgħad distrettwali kif ukoll workshops u indirizzi fid-dar ċentrali.